Nilqawkom ġewwa l-Juventus Club Vero Morta Birkirkara għal dan ir-raba podcast jiena Alejandro għandna magħna lil-Derin illum. Derin grazzi tal-li għal-presidina tiegħi tal-li ġej fuq dan il-podcast u nixtieq nibda dan il-podcast billi insaqsik il-mistoqsija li tinsaqsi lil kull min poġġi dak is-siġġu. Edna ħaġa in ġenerali dwarek u l-irwol tiegħek fil-klabb. Mela, għandi 39 sena, il-involut fil-kumitat 8 snin issa, bistedina ta' Joe Fenek dak iż-żmien. Ħadda xejn ta' żmien biex iddeċidejt fil-pożittiv u l-ġurnata m'għandha l-abdantima tar-responsabilità li kien tani ta' uffiċjal tesseramenti, responsabilità li ġiet magħha responsabilitajiet oħra. Sewwa. Semmi Joe Fenek inti, x'dajk li fuq bħala persuna, bħala president, x'dajk li fuq in ġenerali? Jagħta ħafna iktar mill-istennit. Żiemel, insejjaħlu jiena. Dejjem irid u jagħtina kargi differenti u jistenna li nonorawhom bisħieħ fisem il-membru. Da fl-aħħar mill-aħħar ix-xogħol li nagħmlu aħna mhux għalina u għarred biex nżommu l-isem tal-klabb tagħna għoli, imma biex lill-membru nagħtuh l-aqwa servizz possibbli u trasparenti. Għax nemmnu ħafna fit-trasparenza hawnhekk bħala klabb. Sewwa. Għal-mistoqsija li misna għad żewġ aspetti mill semmejt inti semmejt li l-rwol tiegħek huwa ta' uffiċjal tesseramenti u semmejt il-membri wkoll. Forsi dawk il-membri li mhumiex familjari ma' kif jaħdem il-klabb hawnhekk jew forsi għadhom kemm membri li jixtiequ jsuru jafu daqsxejn iktar fuq dan ir-rwol. Kif taħdem eżatt is-sistema fis-sens inti x'inhu l-rwol tiegħek? X'inhu l-rwol tiegħek tagħmel kullata tlieta u ħamis meta jiftaħ il-klabb? Mela, l-uffiċjal tesseramenti jirrikjedi li ovvjament iżżomm kuntatt kontinwu mal-membri. Nirċievu ħafna emails ta' kuljum, ikunu li jridu nistennew risposta, memberships għaddejjin b'mod kontinwu, speċjalment fl-ewwel tliet xhur tal-istaġun. Fejn ikun hemm ħafna entużjażmu għandis min biex jissieħeb bħala membru min biex jitla jara xi partita ħaġa oħra. Il-karga ta' uffiċjal tesseramenti mbagħad matul iż-żmien issejret il-karga. Ġiebet magħha responsabilità ta' assistent segretarju u assistent segretarju internazzjonali għax imorru flimkien dawn. Imorru flimkien. Jiena rajta diffiċli biex nagħmilha ta' uffiċjal tesseramenti biss mingħajr ma nassisti lis-segretarju u lis-segretarju internazzjonali. Allura mbagħad kont ngħid dawk iż-żewġ kargu wkoll għax inti trid iżżomm kuntatt lokali mal-membri u internazzjonali ma' Juventus fejn jitlu tesseramenti u talba ta' biljetti. Sewa, all right. Nagħu daqsxejn dik l-introduzzjoni hemmhekk u nimxu iktar issa nitkellmu fuq il-Juventus in ġenerali. L-aħħar logħba irbaħna kontra l-Ispezja 3-2 b'żewġ goals minn żewġ żgħażagħ li dawru r-riżultat u l-ewwel goal kien skurjat minn żagħżugħ ukoll, ma qabel nitkellmu fuq dan. X'dejlek bil-partita in ġenerali? Għadni bid-diżappunti. Għadhom qasad dew 24 sija għadni diżappuntat immens. Bil-blokk psikoloġiku li l-plejers għandu. Għax nemmen li bil-skwadra l-volja m'għandniex xi level tekniku partikolarment għoli. Nemmen li hemm klabs oħra fis-serja li għandhom level tekniku għola minn tagħna. Xorta nistenna li wara 5 partiti għal-inqas ituna daqsxejn iktar pjaċir. Anka bħala, mhux neċessarjament bħala riżultati biss, anka bħala logħob, bħala volontà fil-ground, qalb. Qed nara faqar minn dan l-aspett u nistenna li Allegri jaħdem ħafna fuq din il-ħaġa. Semmit l-Allegri, jista' jkun li dan il-faqar fil-mentalità li qed tgħid li huwa riżultat ta' bidla fil-coach ta' kull sena għal dawn l-aħħar 3 snin, jista' jkun li inti mhux qed ikollu iċ-ċans li jaddatta u li jidra l-coach innifsu. Naħseb jiena li l-plejers li rritorna lura Allegri kienet xi ħaġa li laqgħuha tajjeb. Nemmen jiena. Jien naħseb li kien żball sentejn ilu li għamilna l-għażla ta' Sarri. Mbagħad l-għażla Pirlo ma konvinċitniex laqqas. Però jien ngħidu ingħata opportunità dan ħada li dispjaċini li Pirlo jisnaħ lejna sena. Għax inta darba s-sograjt li tagħti opportunità lil coach ġdid fjamant. Jisek wara sena tneħħeħ mill-ewwel ma tikkonfermax
biex forsi tirrimedja u kompli jibni fuq dak li għamil fl-ewwel staġun, naħseb li kien żball ieħor. Ma l-iżball oriġinali kien naħseb kien li poġġew lilu in the first place. Issa li ġu lura Allegri, li ġu jinnejt għalija ħafna pjaċir kont, ħafna pjaċir. Stennejt li il-level tal-iskwadra tarġatola mhux ħanejt bħalma kienet 3 snin ilu, għalla volja ta' 3 snin ilu l-aħħar sena ta' Allegri kienet diġà edha tindika li kien hemm inżul downfall. Ma stennejt li l-iskwadra tirreaġixxi għal-wasla tiegħu li ma reazzjoni s'issa għadna ma rajniex, mhux billi jirbaħna l-partita tal-bieraħ 3-2 b'ħafna tħanżieħ però tetris l-avversarju. Kien tim li l-objettiv tiegħu l-istaġun huwa biex isalva. Il-Juventus l-objettivi tagħhom huma tuttatu differenti ħafna. Qegħdin nomu hemmhekk nofs il-klassifika l-isfel 5 partiti. Ma nixtieqx li dan il-podcast jiġi jinstama negattiv għax inserta qed nagħmluh fil-5 partita wara 60 sena ma nibnew staġun ħażin hekk. Ma nistennew reazzjoni ma' Sampdoria. Issa Sampdoria għadhom kif tilfu 4 ma' Napoli kapaċi jieħdu d-daqqu ma' wkoll u s-servi ta' ċitali. Nkompli fuq l-aspett tal-Ispezja. Semmejt l-ewwel kif bdejna li l-gols ġew skurati minn 3 żgħażagħ. L-ewwel wieħed kien skurjat minn Kane, it-tieni wieħed Chiesa u tliet wieħed Delict. Taħseb li u namalgama mal-statement li għamilt inti stess fejn qed li 3 snin ilu kien hemm dik ix-xamma xorta li l-affarijiet ma kienux sejrin sew fi żmien Allegri wkoll. Però għalhekk kont ġej, minn dak 3 snin ilu law ħadna lik, però t-tim illum il-ġurnata huwa kompletament differenti. Huwa tim iktar żagħżugħ u namalgama għalihekk l-iskurjana 3 żgħażagħ. Taħseb li il-futur tal-Juventus u speċjalment dal-istaġun ħajkun determinat kemm iż-żgħażagħ huma l-okkażjoni? Iktar mill-żgħażagħ l-akkwisti l-ġodda, iż-żgħażagħ kienu akkwisti ġodda, imma nistenna reazzjoni minn l-akkwisti l-ġodda l-oħrajn ukoll. Għandna average tal-iskwadra li mhijiex baxxa, biżżejjed. Ma bil-wasla ta' Kane u ta' Chiesa u ta' Locatelli. Issa kif sejri l-affarijiet nistenna li tal-inqas Chiesa u Locatelli jilagħbu dejjem. Huma żewġ ingredjenti naħseb jiena li għandhom ikunu fundamentali dal-istaġun għax fil-midfield il-faqar hemmhekk jidher. Fil-midfield. U Chiesa bħala plejer li jista' jikkrejalek u jsolvilek partita, jiena nxabbu ħafna għandu ħafna kwalitajiet differenti minn Ronaldo, ma bħalma Ronaldo kien kapaċi jsolvilek partita b'taċ. Chiesa għandu dawk il-kwalitajiet ukoll, mhux qed nara kbir fuq u assolutament imma jinfan kbir tiegħu. Kont wieħed minn dawk ix-xettiċi ħafna staġun ilu meta ħadnieh. Issa jew għax kienet minħabba l-esperjenza ta' Bernardeschi minn il-Fiorentina wkoll l-istess età jisu forsi kien kont qed nagħmel dak il-paragun llum il-ġurnata gburi ngħid l-iżbaljat. Gburi ngħid l-iżbaljat. Chiesa naħseb jien għandu jkun il-plejer determinanti tagħna dal-istaġun u li niffokaw ħafna mill fuqu. Għandna xorti li għandu li huwa ta' żgħira bħalma huwa Delict li fuq wara jidher li għandna problema wkoll inqas gravi minn nofs il-ground, però Delict għandu l-plejer li għandna nippuntaw kollox fuq ukoll. Ġifieri insalgħu l-iskurja. Defensur ċentrali bħal dak jista' jkun determinanti minn ma jiskurja. Minn għand Delict xorta waħda nistenna iktar. Mhux kontent nistenna iktar minn għand id-difiża kollha. Mhux kontent biżżejjed hija ma d-difiża kollha inti qed forsi tirreferi għal Bonucci u Chiellini. D-difiża ġenerali, jiġifieri. X'inha bħala ċentrali ma Delict qed nitkellem jiena. Għax tħares lejn ir-riżultati l-unika clean sheet s'issa minn is-sejjer żball tal-istaġun hija kontra l-Man. Jekk minn is-sejjer żball. Dejjem jisnaqlajna bu, saħħin jekk niftakar sew. Jiġifieri minn hemm dak l-aspett hux. Nirreferu għaż-żgħażagħ għandna lir-Rugani. Rugana ħajbqa' dan il-plejer allura ngħid mhuwiex ħajsib żblokku wkoll forsi diffiċli tliet swiemer qudiemu. Kif? Daqsxejn diffiċli bi tliet swiemer qudiemu.
Ejja, ma u għed ikunu. Ekku. U għed ikun dana Bonucci l-lum il-ġurnata. Qed jikber, Kellini kiber ukoll Rogani u Għazazu li suppost ġibnieħ mal-klab biex ikun il-futur. Biex ikun il-futur. Dana Allegri u saħan sitra ħadd ieħor qablu li għaraħ ta' kuljum waqt it-taħriġ. Ma mhux qiegħed jikkonvinċihom bil-fors biex ma jirbaħx posta titolari jew inkallejla b'mod iktar regolari. Bil-forsi dan il-plejer għandu problemi. Issa, la darba il-mistoqsija mill fuq iż-żgħażagħ l-Rogani ma nistax nħalleh barrejna. Sewa. Nkomplu fuq dan l-aspekt ta' żgħażagħ fl-iskwadra u hekk. Ikolli ngħid li ma naqbilx ħajja miegħek meta tgħid li għandna leverage tal-iskwadra li għadha għolja. Nafu li Paratici kien ħadem u Cherubini l-istess dan is-sajf biex tonqos leverage ġifieri kien talaq Pjanic, talaq Mandzukic u ġew players bħal Keza, Kulusevski, fin-nofs ġie McKennie wkoll ġifieri. Għandu x'taħseb mbagħad li għandu jkun l-irwol tas-senatorji hemmhekk fejn jidħol l-irwol tagħhom meta tara t-taħlida li hemm fl-iskwadra in relation to iż-żgħażagħ mbagħad li hemm. Is-senatur għandhom rol importanti ħafna fil-dressing room, jien meta nirreferi għal senatori qed nifhem li qed tinkludu wkoll plejers bħal Quadrado li jistgħu numru ta' snin. Quadrado huwa plejer fundamentali u minkejja l-età li għandu jelab dejjem. Dawn is-senaturi għandhom ovvjament juru l-way forward lil plejers fil-ground fil-moment ta' diffikultajiet kif jirreaġixxu li inti meta taqla daqqa fil-ground li f'daw l-aħħar ġimgħat tlajna diversi, ir-reazzjoni mhux dejjem rajnija, speċjalment fit-tieni ħaf, meta l-ewwel darba l-iskorjana ballun fit-tieni taqsima kien il-bieraħ. Kellna diffikultajiet f'kull partita u r-reazzjoni ma rajnija kważi qatt. Il-bieraħ fortunatament rajnija, ma dak huwa aspett psikoloġiku li Allegri flimkien mal-plejers l-antiki għandhom jaħdmu b'saħħithom kollha fuqha. Sewa. Taħseb allura mbagħad li niġu fuq Allegri issa. Jiena tal-opinjoni sewwa li Allegri kien hemmhekk qabel, dawn fatti huma Allegri kien hemm qabel l-ambjent jafu tal-klabb. Tgħid li qed tippretendi li tlaqna niġru mill-bidu tal-istaġun. Jiena tal-opinjoni li stajna bdejna aħjar. Issa, inti semmi l-aspett tal-midfield eżempju. U namarka ma ftit mal-merkato allura hawnhekk. Fil-merkato li sar inti fl-opinjoni tiegħek, kien hemm xi żbalji sew ġew xi plejers u ma ġewx li plejers li kellna bżonn, x'taħseb li ġara forsi jew kellha seta' ġara aħjar fil-merkato? Dan kien merkato straordinarju minħabba d-diffikultajiet finanzjarji li għaddej il-klabb fih. Ma l-biċċa jena mhux il-Juventus biss għaddej minn diffikultajiet finanzjarji. Meta tħares lejn il-Manchester United li dawna sa sena ilu naħseb jiena kienu tarċa taħt il-Juventus. Issa, mux tal-li ħadulna l-Ronaldo ma kundiċ għadna naffordjaw iktar, tal-li dawn ħadu l-żewġ plejers sopra fundamentali, Varane u Sancho, u aħna bqajna nħarsu. Aħna ħadna promessa, Locatelli, meta għadu promessa. Bħalmu għakin. Ma Locatelli għandu l-vantaġġ li saħan sitrassejjaħ man nazzjonal u rebaħ trofew importanti. Kien laqqas biss ingħata fiduċja biex jissejjaħ. Ma dik l-iskwadra. Stramba, għax kellu t-tieni parti tal-istaġun tajb ħafna ma' PSG da ġifieri. Ma għal-fatt li Mancini kellu raġuni fil-għażla. Kellu raġun. Il-merkato kien disappuntanti. Anke meta waslu plejers bħal Locatelli ġifieri li. Locatelli waħdu mhux bis-sejed. Xtaqt eżempju midfielder ieħor li. Jiena nikkunsidra nofs il-ground tagħna għandu bżonn intervent massiv issa nafu li l-partita tal-futbol iddur ma' nofs il-ground. Iddur ma' nofs il-ground. Meta aħna nafu li sena, sentejn, tlieta nofs il-ground tagħna, il-level tekniku sejjer lura. Alright, ġibna lill-Arthur. Staġuniru. Jiena l-ewwel wieħed għadna ma nikkunsidrax bħala numru wieħed minnu, għax da xrajna minnu. Għandek raġun qabel miegħek. Xrajna, konsistenza rajni xrajna ħafna injuries ġimgħat barra li mbagħad. Jiena Arthur kont nagħmlu plejer tal-livell mondjali, ma' Barcelona kien kollu lob tajbin ħafna meta kien jelab, però sfortunatament ma laħaqx il-livell mixtieq magħna. Ija, ma rajta stramba wkoll il-Barcelona tal-boħtajna biex ħadu plejer Pjanic ikbar minnu fl-età. Ekku, naħseb nafu l-koll li dik il-transazzjoni kienet waħda ta'
kompetenza tnejn huma fis-senza kodba. Ma dejja sekunda l-plejer ma gawdix mill-fiduċja sħiħa tal-Barcellona. L-ewwel sena mal-Juve kienet diżappuntanti, issa nittamaw li f'nofs Ottubru jidħol lura mill-inġeri dan ungawdu ħsanejju sa tmiem l-istadju. Għax plejer bħal Locatelli u bħal Arthur jekk ikun stiktu Arthur nemmen li għandhom jilagħbu dejjem. Għandhom jilagħbu dejjem f'dan il-midfield. Jien personalment minn Rabiot u minn Bentancur imxabba. Qed nara ħafna nuqqasijiet fihom it-tnejn li huma u mhux jinbiss. Konfidenti li mhux jiena biss għandi l-opinjoni fuqhom dawn il-plejers, issilhom numru ta' snin. U l-logħba tagħhom ma tgħibuhomx, ma tgħibuhiex it-tnejn li huma. Għandek l-Rabiot l-plejer ma jattakkax, profondità ma jfittix, għandu t-tuli vantaġġ ma jisfruttax. Bentancur għadna qed nipprova nifhem xi kwalitajiet għandu, jirbaħ il-blalen, ħafna mill-blalen jitlef il-blalen jerġa' jirkupron. Però irridu plejers aħna li għamlu differenza f'nofs il-ground. Issa jien nixtieq nieħu ċans Locatelli u Arthur biex nara daw iż-żewġ plejers kif ikunu fit. Kumiex kapaċi jagħmlu differenza. Għax jekk dawn il-plejers kapaċi jagħmlu differenza, il-logħba tagħna titjieb tista'. U fl-istess waqt nieħdu iktar biex naraw waqt il-partiti, għax ġieli jiġu momenti fejn jiġu taqbadna n-nawżi għadin naraw dan it-titolu. Sewa, allura forsi taħseb li u hemm mill-membri jew kellha mill-membri fil-grupp għal ta' Facebook jaħsbu b'dan mod li Allegri għadu ma sabx il-11 ideali. Qed naraw Allegri jibda bil-4-4-2, Rabiot fuq naħa ta' Xelluk u McKennie ġieli jilagħbu wkoll fuq naħa tal-Lemmi bħala wingers. Fejn nafu fil-verità li dawn huma jilagħbu ċentrali. Taħseb dik is-sitwazzjoni? Jien naħseb dik hija konfużjoni wkoll. U stess bħalma għamel Pirlo l-istaġun li għadda, Pirlo sfortunatament għamel sa tmiem l-istaġun jesperimenta. Id-daw plejers. Ma tiena xejn żewġ taħti xorta waħda. Ħobb insemmija. Miraklu sportiv li vera xorta waħda waslu żewġ taħti. Le, għandek raġun. Ma Allegri nistenna li huwa manager ta' esperjenza kbira. Kallu request minn klabs oħra Ewropej. Raġa ġed lill-Juventus. Naħseb li preparat biżżejjed biex ma jagħmel xhur jesperimenta. Imma li kull plejer li għandna jisiblu rol adattat u ideali għalih. Li jista' jagħti full potential hemmhekk jagħtih f'dak l-rwol li jingħatalu. Ejwa, l-linji ma naħsibx li McKennie u Rabiot postom jagħlabu mal-linji jiena. Sewa, semmejt eżempju li Locatelli u Arthur huma għalik skont tiegħek għandhom ikunu il-żewġ midfielders li jibdew kull-logħba. Eżda sikin allura, toġbok il-formation kellha toġbok it-tattika li qed joħroġ biha Allegri fil-ground jew kellha informazzjoni li tgħid kif noħroġ b'din jiena. X'taħseb is-sistema li qed juża Allegri bħalissa? Jien magħmul. Ma nikkritikax l-għażliet tal-gowx. Infatti ġieli anke ma' sħabi. Ngħidilhom mintom tarawhom kuljum dan waqt it-taħriġ. Dan min jaf Allegri kemm jipprova skemi tattiċi differenti u line-ups fit-training sessions ta' bejniethom. Naħseb jien bħalma jista' jiddeċidiju kif għandna niżlu kull partita skont l-avversarju li għandna qudiemna, ma naħsibx nistgħu nkunu aħna. Però meta mbagħad tisimgħu jgħid wara il-partita mal-Milan li żbalja ċertu bidliet, taraf ukoll li Allegri għaddej minn ċertu diffikultajiet għax mhijiex faċli li quddiem il-ġurnalisti tgħid ħaġa bħal dik ukoll. Dan hu sombaġġi suġġett tal-kritika. Li hu donnu daħal fi stat konfużjonali wkoll bħalma huwa evidenti li huma l-plejers fil-ground. Jiena kif qedlek ma nħobbx naħseb kif bdew il-partita missu għamelek u missu għamelek. Imma nistenna u nippretendi li bil-11 li niżlu fil-ground kull plejer jimla l-irwol u d-doveri tiegħu tajjeb u ma jkunx traskurat u jisma' mid-direzzjonijiet li jkun kontinwament żgur qiegħed jingħatalu mill-pankina minn Allegri. Żgur għax nafu kemm Allegri huwa manager voċiferu li huwa xejn kwiet. Infatti rajni kemm irrabja ma' Chiesa wara fitli mill-partita mal-Milan. Għax apparentament ma bedix jisma' minnu. Iva. Sewa, forse l-ħames qosija fuq ta' kapitlu ta' Spezia, u fuq il-kapitlu ta' formazzjoni ġenerali.
Allora, mela tgħid li minna tgħid li ma tħobbx kritika l-għażliet tal-coach. Però mbagħad qabel dik qed li ma taqbilx li Rabiot u McKennie jilagħbu wide wings. Meta għandek players bħal Bernardeschi li jiena m'għandix opinjoni għolja tiegħu. Meta għandek il-Chiesa, għandek il-Kulusevski. Bizon ovvjament huma wingers puri. Kif tispjega l-fatt li jibqgħu jilagħbu? Imma trid tikkunsidra li Allegri għadna fl-ewwel xahar tal-istaġun u wkoll għad irid isib ir-rwol ideali għal kull plejer. Ġeneratu taħseb li qed jipprova. Bħalissa li Allegri għadu sitwazzjoni esperimentali wkoll. Qiegħed jara fit-taħriġ ta' kuljum fil-fema tiegħu li ma plejers għandhom fejn ikunu fil-ground, però mbagħad ir-realtà hija l-partita. Ir-real partita. Jekk imbagħad waqt il-partita ma jrendux bħalma jkun immaġni li ħajamlu. Però ma tina nagħmel argumenti ieħor li naħseb li Allegri huwa profu biżejjed biex jemmen għalmenu hekk jidher, mhux hekk jidher huwa fatt li eżempju għandek Kulusevski fuq ilha fuq il-lemin naturalment u ma tilab il-McKennie hemmhekk, qed tgħid il-4-4-2. Ija ma Kulusevski u il-McKennie għadu ma jafhomx biżejjed f'partiti uffiċjali. Ejja nagħtuh iż-żmien tiegħu lill-Allegri nittamaw li sadan it-tant ma nitilfux ħafna iktar punti. Nemmen li Allegri jaf x'qed jagħmel, nemmen li mhux fi stat konfużjonali. Għanti fiduċja sħiħa fih. Le, minn daqshekk anke jiena ġifieri. Allura nistennew Ottubru jgħaddi. Nittamaw li ma nitilfux. Li ma għax mbagħad xorta mhux ħankun kritiku ħafna tal-għażliet tiegħu. Però mbagħad jibdew jitlulek ċerti dubju wkoll jekk naraw li jaqbad dieħel iż-żmien fl-istaġun u nibqgħu nitilfu ma naħsibx nibqgħu nitilfu il-kwantità ta' punti li tlifna f'dawn l-ewwel 5 partiti. Ma naħsibx li ħajġi. Imma l-objettivi tagħna huma li huma issa. Taħseb li jekk bdejna b'objettiv ħankun nagħmexxuh issa nbidlu? L-objettiv li bdejna bih anke jien tlaqt bl-istess jien tlaqt b'ċertu ottimizmu li alla volja nofs il-ground ma tejjibniex. Meta rajt imma l-Inter iddajfu bit-telfa ta' Conte ta' Lukaku ta' Hakimi. Id-darfu fuq il-karta, għax mill-li qed naraw. Iwa, ma konniex qed narajnihom. Issa qed narawhom u naħseb mhux tal-iddajfu tal-dawn qishom issaħħu. Bħalma s-saħħu naqlu wkoll għax in-numri qegħdin ituhom raġun. Ma jien stennejt li fl-ewwel 5 partiti ovvjament ma jkollniex l-arbidu ta' staġun f'60 sena. Speċjalment 3 mill-5 koppun avversarji li labda kontrihom. Udinese, Empoli u speċjali rebaħnija. Mhux hekk. Ma Udinese u Empoli ħalma bidna li waqgħu il-. Kieku bdejna aħjar l-istaġun kienu kollha ħafna iktar ottimizmu nistgħu nirkupraw id-differenza hija. Diġà qegħdin -11 minn Napoli. Ma naħseb xi ħaġa jew naħseb xi ħaġa. Il-Juve 5 Napoli 15 Napoli qegħdin perfetti. Ejja ma 5 rebħiet, għandu jkun 5 rebħiet. Sewa. 10 punti għadna f'Settembru jistgħu jiġu rkuperati, però l-iskwadra tagħna sakemm ma jsir intervent massiv f'Jannar u minn issa sa Jannar nkunu konsistenti u nagħmlu serja ta' rebħiet konsekuttivi bħalma konna minna ma' Allegri stess. Meta konna bdejna dak l-istaġun ma kienx disastrus bħal dan wara 5 partiti, però konna bdejna ħażin. Però kien skwadra aħjar. Niġi għalija kien skwadra aħjar. Kien skwadra aħjar. Jien ma naħsibx li jsir intervent massiv f'Jannar mill-Juventus ma jagħmluhiex. Ironikament ikondi għalija, il-bidu li kellna dan l-istaġun huwa fotokopi tal-li kien dak l-istaġun ukoll. Żewġ droż, telfa u rebħa. Jew xi ħaġa jew żewġ rebħa. Marra partita konna ħadna rebħa żgur. Darba ħasna ma ħadna rebħa. Imma fis-sens ir-rekord huwa kważi identiku, tifhem, u semmejt il-listax konna minna f'dak l-istaġun. U ġibni għal-mistoqsija li jmiss ġifieri. Jekk tarax similirtajiet u jella jekk taħsibx li it-tim huwa konfidenti biżżejjed fih nifsu, Allegri u bravu biżżejjed biex idawwar dan l-istaġun u neħu l-objettiv li l-koll nafu biex tlaqna bih fl-istaġun. Allegri kapaċi li l-plejers qed jagħti rotta ġdida l-istaġun li s'issa jidher li ħajkonna. Però nara ħalli fiċ li ġibgħu ambizzjonijiet, l-ogħla ambizzjonijiet għas-serja. Jien nħobb ngħid li hu
Forse nista' ma negattiv, però naħseb jiena kif qegħdin naħseb ikonna daqsxejn farfetched li meta naraw l-avversarji tagħna li qegħdin jiġru diġà telqu jiġru biex aħna naqdu niġru l-aqwa magħhom. Naħseb li nista' jkollna ambizzjonijiet ta' Ewropa tajbin fit-tielet post iva. Ma min kif jiġru l-affarijiet naħseb li naqlu Inter ħajispiċċaw dal-istaġun qabilna. It-tama l-aħħar li tmut. It-tama l-aħħar li tmut aħna nibqgħu nissapportjawhom u jalla għandi tort. Nixtieq li jkolli tort ovvjament. Nagħlqu daċi kapitlu fuq Serie A u League. Champions League. Il-logħba li missu Champions League hija kontra Chelsea. L-aspettativi tiegħek fil-Champions League issa mhux kontra Chelsea biss. Il-Champions League in ġenerali. Kif tara l-livell, forsi fejn tara li Juve klassifikati. Ħanilabu ma' Chelsea naħseb f'mument ħażin. Ma' Champions u ma' Champions League jidru li nemmen li fl-Ingilterra huma favoriti. Hekk inħoss. Tgħid li ġiet f'mument ħażin iva. Ma jekk inġibu riżultat pożittiv magħhom. Dik jaf isservi ta' boost għal-players. Il-chances mhuwiex kbar li nġibu rabħa ma' Chelsea ma rridux nisu laħna nilagħbu quddiem in-nies tagħna. Fid-dar tagħna allura kollox possibbli. Nistenna reazzjoni mill-players u nistenna li Allegri irrażżan il-players u jurihom li ċertament kapaċi jagħmlu aħjar, għax dawn huma players żgur kapaċi jagħmlu aħjar minn dak li jagħmlu sa l-istaġun. Issa forsi huwa l-okkażjoni nittamaw li ġibulna 3 punti. Rigward l-istaġun fiċ-Champions League, nistenna xejn inqas minn kwalifikazzjoni. Mill-grupp jiġifieri. Xejn mill-grupp mhux ħanistenna t-tielet post, nistenna ġifieri t-tieni post jekk konna nġibu riżultat pożittiv ma' Chelsea anke ngħid li nistgħu nieħdu ċans nirpu l-grupp. Min jaf li Chelsea jistgħu waqgħu l-puntu kollu. Fl-aħħar 16 imbagħad kif jibda knockout stage. Jien kif dejjem ngħid, kieku Champions League hija kampjonat, forsi qatt ngħidlek lilek, kieku Champions League hija kampjonat nemmen li f'dawna 25 sena kieku ħadniha diversi drabi. Imbagħad din tan-knockout stage aħna speċjalment partita singola, imma hija ma nitkellmux fuq finals għal. Fuq knockout stage fuq żewġ partiti tisbalja partita ma tistax tagħti tbassir. Da jiddependi mbagħad x'avversarju ħassib fl-aħħar 16 u nitkellmu fuq dawn l-aħħar 3 snin. Nafu x'għamilna f'dawn l-aħħar 3 snin ma ħriġniex kontra top tlaf li rebħu it-tazza. Ġifieri nistenna mingħand mis-supporters bħali li jekk konna nikkwalifikaw mill-grupp u niġu fl-aħħar 16 ma' avversarju inqas minna ħadd ma joħodha for granted jew jgħid ġietna polza tajba għax fil-Champions League ma tiġik polza tajba ħadd ma tiġik polza tajba. Ma stajġ taħjak. L-aħħar mistoqsija fuq dita Chelsea. Taħseb li hemm lok għall-esperimentazzjoni li qed naraw issa fil-lig, għax fil-lig qegħdin naraw bħalma bdejna diskutu ftit qabel isu għal qed esperimenta. Taħseb li Champions League u kontra Chelsea partikolarment hemm lok għall-esperimentazzjoni fil-skwadra jew tgħid għandna bżonn l-iktar tim solidu li għandna li nistgħu noħorġu at that point. Allegri żgur għandu stampa taħta il-plejer ġo moħħu. Jista' jkun jiġu mhux jista' jkun naħseb bħal maġġorat tal-ispezja. Rrid jagħmel ċertu bidliet bħalma għamilhom. Ħabba wkoll ħabba għal-livell tal-avversarju. Ma' Chelsea ma naffordjawx li nissograw li nagħmlu ċertu bidliet meta ma jkollux daqsxejn ta' konvinzjoni li dawk il-plejers ħajatu il-100% jew kważi il-100%. Ma naħsibx li ma' Chelsea huwa l-wok fejn tagħmel esperimentazzjoni la f'darna u laqqas ġewwa Londra. Forsi jista' jagħmilha fl-aħħar logħba mal-Malmo kien kunu kwalifikati iva. Kien kunu kwalifikati dejjem. Però ma' Chelsea mhux il-waqt li jitfa' players forsi fir-ruoli li s'issa f'dawn il-5 partiti li lagħbna 6 għadhom ma tpoġġewx.
Jew kalli rajna bħal ngħidu out of position. L-out of position imma kif għatlek waqt it-taħriġu. Jgħet jipprovon ta' kuljum ta' il-pożizzjoni forsi hu plejer fajnek jaraħ li jistek karjati hemmhekk li dan rajni aħna matul is-snin li ċertu plejers bidlu l-irwol tagħhom bil-kapaċità għax il-manager kien kapaċi jarhom fir-rwol ieħor. L-plejer jaqleb linja min-naħa l-oħra jekk ma jkunx jilgħab biż-żewġ saqajn hija problema. Ma Allegri żgur qed jikkonsidru dawk l-affarijiet, m'għandix dubju minnu. M'għandix dubju. Dawa semmejt il-Mekka jilgħab mal-linja. Jien ukoll ma nikkonvinċix ruħi Mekka mal-linja. Ma jekk naraw irjatnin tajbin hemmhekk imbagħad ngħid forsi mhux qed jagħmel ħażin jipprova hemmhekk. Għalissa għandna mistoqsija ngħid għalija il-nofs il-ground tagħna kif ħajkun kompost matul l-istaġun. Iva, kif qedlek naħseb Locatelli u Arthur għandhom jilagħbu dejjem, imma il-plejers l-oħra Allegri għad irid isibilhom pożizzjoni xierqa fejn jistgħu jagħtu l-aħjar tagħhom. Qabel nitkellmu fuq l-aħħar suġġett li huwa l-Sampdoria. Biex nallaċċa dal-punt ma' midfield li semmejt inti. Jista' jkun orajt il-midfield huwa l-qalb tat-tim huwa batut hemmhekk, fair enough. Però fl-opinjoni tiegħi wkoll hemm aspetti ieħor li ftit li xejn rajt l-istaġun sissa li hija l-grinta li hija il-qalb li hija dik il-grinta li tippressa l-avversarju. Taħseb li din ġejja min-naħa tal-coaching team jew min-naħa tal-Allegri jew inkella it-team ġast m'għandux il-ħeġġa mentalment u fiżikament li jagħmilha. Meta l-affarijiet qegħdu ġejjin ħażin, mhux il-plejers kollha kapaċi jirreġixxu bl-istess mod. Hawn min jien naf jien inġib eżempju ta' Chiellini. Chiellini huwa traxxinatur. Bħalma kien Ronaldo. Kapaċi jerfa' r-responsabilità tal-iskwadra fil-mument tad-diffikultà fuq daru u l-plejers oħra jieħdu eżempju minnu. Issa meta inti fil-ground dak il-ħin fil-mument tad-diffikultà ma jkollok dawn it-tip ta' plejers. Sfortunatament Chiellini l-Italja għandu Ronaldo fl-fnieħ. Mhux kulħadd kapaċi forsi plejer bħal Dybala li jissir numru ta' snin ma' Juventus. Kapaċi jkun leader fil-ground forsi mhux dejjem. Jien nemmen li huwa leader mhux dejjem kapaċi jkun leader fil-ground. Il-plejers importanti speċjalment iż-żgħażagħ u speċjalment minn Miruxem li ħarsu lejn plejers oħra fil-ground dawn ikunu jitkellmu ħafna bejniethom anke waqt il-murġa. U wieħed jagħmel kuraġġ il-lieħor. Jien naħseb li hemm dak l-element nieqes ukoll. Li ma jkun responsabilità? Mhux li ħadd ma jieħu responsabilità. Li meta jkollok plejers bħal Chiellini u Ronaldo sa nieqes, jekk ma jkunx hemm Bonucci, jekk ma jkunx hemm Quadrado fil-ground, sfortunatament jista' jkun il-plejers forsi nista' ma' stramba jkunu mitlufin. Naqbel. Qabel kien hemm Buffon ukoll. Qabel kien hemm Buffon. Garanzija fil-lasta. Naħseb jiena importanti s-senaturi fil-ground fil-moment tad-diffikultà. Nemmen li parti kbira mill-problemi apparti l-level teknologiku ċoli huwa problema psikoloġika. Problema psikoloġika. Fimtek. Naddu għal ħar suġġett li huwa s-Sampdoria, l-ewwel imissja kontra Sampdoria. X'tixtieq tara inti minn din il-partita, x'tixtieq li tara fit-tim li jimprovja fuqhom, hemm forsi xi elementi minn l-logħba ta' Spezia li ma tixtieqx li terġa' tara kontra Sampdoria? Ma nixtieqx nara lil Bentancur jitlef il-blan li telef. Telef żewġ il-blan ma' Spezia. Vera korroħ. Dil-ħaġa li konna l-possess tal-ballun u nidil fuq mod gratuitu hekk dik marrit naraħħa għati jena. Sampdoria nistenna li niddettaw il-logħba aħna. Ma tantx qed narawha. Ħanilagħbu f'darna Sampdoria rajt illum bħala wierba Sampdoria kienu dawk li huma biss kienu kapaċi iwaqqgħu il-punti lill-Inter s'issa tal-istaġun. Ġifieri mhuwiex avversarju faċli żgur li le. Ma nistenna li l-partita ma' Sampdoria niddettawa aħna nkunu daqsxejn iktar kreattivi quddiem il-lasta, infittxu l-lasta, infittxuha, anke b'xuttijiet possibilment anke minn barra l-lasta ħadd biex illum mal-Ispezja kien hemm okkażjonijiet fejn nippruvajna. Nkunu iktar
nkunu aktar preċiżi ma mbagħad dik il-logħba. Dik mi fil-kontroll taħat, imbagħad kif tkun qed tiżvolġi l-logħba il-preċiżjoni hija part of the game, part of the game. Niddefendu ma nqabbux kontra attakki li ma naħsibx li għandu jkun il-każ ma' Sampdoria, mbagħad skont ir-riżultati kollu. Jekk ir-riżultat ma jkunx ġej tajjeb, mbagħad kapaċi l-iskwadra tiżbilanċja u jkollna nkunu żbilanċjati. Fil-argument li kellna qabel. Le, ma jekk ma jkunx il-każ, nistenna li dawru l-ballun tajjeb, ma nitilfux il-blalen u li nfittxu l-lasta. Sewa. X'taħseb jkun l-iskor, jekk għalax tixtieq li jkun l-iskor? Nixtieq li nagħtu xi erba' jena. Għax l-inta l-naq li jekk jagħmlu. Jekk tixtieq, x'taħseb li ħajġri? X'naħseb li Bħala ħajġri. skor. Mhux ottimist ħafna bħalissa li għandrejna. Mhux ħanoħdu b'sorpriża li nieħdu xi droji korhom bħalissa kif sejrin l-affarijiet. U li jkun ħażin għax jekk ma tasalx rebħa f'lejli partit importanti bħal ma' Chelsea. Ma' Chelsea għax inti r-rebħ jgħinek tirbaħ. Ir-rebħa ma' Sampdoria ħatejna ħafna ma' Chelsea. Tkun tini rebħan fila. Eżatt. Issa ġejjin mir-rebħa bitqanżieħ, il-plejers jafu li bitqanżieħ ġib però. Ma kienx rebħa faċli. Jafu li bitqanżieħ. Ġifieri rebħa tista' ġik bitqanżieħ tista' ġik rebħa faċli. Tibqa' rebħa. Hemm rebħa u rebħa. Iva, ma 3 punti hemm rebħa u rebħa wkollu. Għandna bżonn id-disprat ta' rebħa faċli ma' Sampdoria. Dak li nixtieq. Biex nikonkludu l-aħħar appell tiegħek lill-membri jew kellha dawk il-Juventini li għadhom mhumiex membri biex jiġu jiġu membri u jaraw il-logħba hawnhekk fis-sede tagħna. Aħna hawnhekk nistiednu l-bib miftuħ għal kulħadd. Huwa tajjeb li tiġu tingħaqdu magħna taraw il-partiti, għaw ambjent sabiħ. Il-kritika jiena f'ambjent fejn niltaqa' ma' Juventini bħali ma nistennix li is-supporter ikun hemm jitkellem fuq it-tajjeb biss, imma anke fuq in-naqasijiet tat-tim. Għax issib nies jgħidulek għax immur il-klabb nisma' nies igergru hekk, imma dik hija l-partit. Dik hija is-support, dak huwa s-supporter. Nifirħu fil-goals, nifirħu meta jkunna wirjiet tajbin, ingergru meta ma jkunniex wirjiet tajbin u nirrabjaw bejnietna. Ġifieri hawn ambjent sabiħ. Aħna min-naħa tagħna bħala kumitat nippruvaw nagħtu kif għattilkom qabel nagħtu l-aħjar servizz possibbli u looking forward dejjem li niltaqgħu ma' nies ġodda. Ejjew araw il-partiti magħna. Grazzi Terin, grazzi tal-konversazzjoni li kellna, ħadbiċi ħafna, il-konversazzjoni kellna nitkellmu hawnhekk. Grazzi ħafna. Grazzi għajja. Aħna nieqfu hawnhekk għallum, nistedunkom bħalma għalderin li tiġu segwu l-logħba kontra Sampdoria fil-Juventus Cup Veromore ta' Birkirkara wara l-logħba tinsewx bħal dejjem ikolkom il-ċans issemgħu leħinkom permezz ta' intervista wkoll. Grazzi ħanifqu għal-lejla, nkunu magħkom il-ġimgħa d-dieħla kalajri. Grazzi ta' segwejtuna.